Qegħdin inkoraġġixxu wkoll lill-ġenituri biex anke qabel ma jibagħtuhom l-iskola, il-ġenituri jiċċekkjaw lill-tfal tagħhom kemm jekk għandhomx id-deni jew inkella għandhom xi sintomi u jekk għandhom xi suspetti importanti ma li jibagħtuhomx l-iskola. Anke f'dawn il-linji gwida ħarisna kif ukoll jekk inti it-tfal jinstabu li għandhom xi sintomi jew inkella d-deni huma deħlin l-iskola fejn ħajġu ttestjati, hemmhekk ukoll ħajkun hemm kif ukoll għandhom it-tfal jinżammu f'post fejn jistgħu jieħdu ħsiebhom sakemm jiġbruhom il-ġenituri. Irid isiru l-efforts kollha biex it-tfal ikunu qegħdin distanza minn xulxin. Il-punt kruċjali li inti iżżomm it-tfal f'bubbles kemm tista', jiġifieri it-tfal jinżammu dejjem l-istess ma' xulxin. Jekk inti għandek it-tfal fil-klassi, dawk it-tfal ta' inqas minn 3 snin ma jilbsux maskri. Però it-tfal ta' bejn 3 snin u 11-il sena jilbsu l-maskra waqt li huma jkunu pereżempju ħarġu fil-kurutur jew inkella sakemm ħarġu fil-bitħa fejn hemm iċ-ċans li inti seta' b'xi mod iltaqgħu ma' xi ħadd ieħor li huwa barra l-bubble tiegħu. Guidelines se jkunu qegħdin jitkellmu fuq it-trasport, se japplika l-istess kunċett, jiġifieri li it-tfal li jitilgħu fuq l-istess van biex nagħti eżempju irridu jkunu l-istess tfal, mela tfal ma jitħaltux, mhux illum irkibt dan il-van u darb'oħra rkibt van differenti, ħalli kemm jista' jkun hemmhekk tinħoloq bubble, jinħoloq il-grupp li jibqa' kemm jista' jkun protett. Daw se jiġu inkoraġġiti biex flok imorru l-iskola bit-trasport imorru bil-pass. Sal-lum qiegħda kilometru, tajjeb, jiġifieri sal-lum tfal li jabitaw kilometru l-bogħod mill-iskola jimxuha jew waslhom il-ġenituri, di se nestenduha ftit minn kilometru għal kilometru punt 5. L-ewwel nett fejn jista' jiġi moddi il-homework b'mod virtwali, aħna qed ninkoraġġixxu ħafna dak l-aspett. Hemm pjattaformi li diġà jeżistu u aħna nużawhom fl-iskejjel tagħna u fil-perjodu tal-għeluq tal-iskejjel intużaw ħafna x'il-homework ingħata u aħna qed ninkoraġġixxu dik il-prattika, però ukoll meta teacher tagħti homework l-tfal fil-klassi, l-issue li semmejta jeb inti li t-teacher għandha tħalli il-pitazzi l-kodba kwarantina u aħna se nkunu qegħdin nfakru dan kollu, naturalment se nkunu qegħdin nispjegawh dan ukoll. Għaliex hekk illum tajtek il-homework u għadha tajtuli lura. Issa wieħed irid jifhem li l-homework se jdum daqsxejn iktar ma jasal għandek għax naturalment wieħed irid jimxi b'dan il-proċess. Però mbagħad hemm prattiċi oħrajn li diġà jintużaw ukoll. Ġifieri jista' jkun li t-teacher jagħti il-homework, it-tfal joħorġu il-homework huma stess u kulħadd jikkoreġi il-homework tiegħu mat-teacher.